Servizz ġdid ta' anzjani bid-dijabete u li ma jistgħux joħorġu qed jingħataw il-kura u l-monitoraġġ f'darhom stess. F'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva intqal li t-tnedija tas-servizz issegwi l-fatt li aktar minn 43% mill-416 anzjan li użaw is-servizz tal-amministrazzjoni tal-insulina ma ttendewx għall-appuntamenti meħtieġa, filwaqt li madwar 20% ma kellhom l-ebda reġistrazzjoni medika kif suppost. Is-Segretarju Parlamentari Malcolm Paul Agius Gallia qal li dan hu servizz li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn l-anzjani u l-familji tagħhom u jnaqqas il-ħtieġa li dawn il-persuni jirrikorru għal kura aktar serja u fit-tul. Saħaq dwar l-importanza tal-kura fil-komunitajiet. Iddeċidejna li minflok naqbdu l dawn il-grupp ta' anzjani nidentifikawhom u mmorru aħna. U fil-fatt it-tim tagħna, inkluż it-tobba, nurses, dietitians u n-nies ta' ċirkolazzjoni, kull persuna immorru ġodjar, identifikana dawn in-nies, immorru ġodjar tagħhom naraw li nkunu qed niffollowjahom sabiex nipprevenu milli jkollhom il-komplikazzjonijiet li sfortunatament il-marda tad-dijabete jekk ma tikkontrollaħħix taf toħloq. Dawn is-servizzi multidixxiplinari qed jipprovduhom aktar minn 900 speċjalista fl-anzjanità attiva. Mintuhom pariri fuq id-dieta, pariri fuq kif jekk eżempju jinżilhom it-sokkor kif għandhom jihhandiljawha, u qed naħseb huwa servizz li qed jintlaqa' tajjeb ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità, Steve Agius, innota li b'dan is-servizz ġdid aktar anzjani sa jibqgħu jgħixu fil-komunità tagħhom b'dinjità, b'mod indipendenti u b'sens akbar ta' sigurtà. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Renzo De Gabriele, istqal li s-servizz kien miżura fil-budget. Irrimarka li d-dijabete hi xi ħaġa prevalenti f'pajjiżna billi qal hemm l-40,000 ruħ li jgħixu biha.